Ġiet imnedija uffiċjalment il-Politika Nazzjonali għall-Infrastruttura Pubblika għall-iċċarġjar ta' karozzi elettriċi u abbozz ta' regolamenti. F'konferenza l-aħbarijiet burja sabiħa ta' karozzi elettriċi fl-isfond, il-kap eżekuttiv tal-Enemalta l-Inġinier Jason Vella spjega kif permezz ta' proġett pilota li l-Enemalta għamlet ma' numru ta' sidien ta' karozzi elettriċi ġiet infassla triq il-qudiem għal dan is-settur. Hemm faxxa bejn nofs il-lejl u s-sitta ta' filgħodu u nofsinhar u l-erba' ta' wara nofsinhar u l-ħadd kollu fejn japplikaw tariffi inqas għall-iċċarġjar b'inqas minn 13 ċenteżmu għal kull unit f'residenzi. Finijiet oħra f'residenzi japplikaw it-tariffi normali. Għall-iċċarġjar fil-pubbliku japplikaw it-tariffi ta' kważi 13 ċenteżmu f'dawk il-ħinijiet off-peak, filwaqt li fil-kumplament tal-ħin it-tariffa tkun ta' kważi 15 ċenteżmu. L-Enemalta qed tippjana wkoll żieda fid-domanda b'numru ta' investimenti. Il-kap eżekuttiv tal-Bord għar-Regolatur tas-Servizzi tal-Enerġija u l-Ilma Marġo Nabela ħabbar tariffi ġodda li ser japplikaw għall-iċċarġjar ta' vetturi f'residenzi u fil-pubbliku. Ġie spjegat kif għas-servizz b'charging single phase ser japplika prezz ta' €50 li jitħallas darba u €4 fix-xahar. Għal triphase hemm €80 li titħallas mal-applikazzjoni u €6 fix-xahar. Hemm ukoll tariffi għall-iċċarġjar fil-pubbliku b'tariffa ta' €50 u ħlas fix-xahar ta' €6 u għal triphase tariffa ta' €80 u prezz fix-xahar ta' €8. Dawn it-tariffi applikaw għall-operaturi. L-Inġiniera Abigail Kutajjar, inkarigata minn din il-politika, spjegat kif fost il-valuri importanti hemm il-Green Paper nazzjonali, tnaqqis fl-emissjonijiet u l-qalba tal-flotta ta' vetturi tal-Gvern u tat-trasport pubbliku f'waħda elettrika. Ser ikun introdott ukoll il-kunċett li persuna tkun libera li tiċċarġja l-karozza ma' operaturi differenti la darba tkun abbonata ma' wieħed mill-operaturi f'pajjiżna. Dan filwaqt li persuna li tkun ġejja minn barra b'karozza elettrika tkun tista' tagħmel użu tas-servizz b'sistema ta' e-roaming. Kutajjar spjegat kif flimkien mal-politika nazzjonali hemm żewġ fatturi oħra importanti maħsuba biex iwasslu lil pajjiżna lejn id-dekarbonizzazzjoni. Hemm regolament li jsaħħaħ din il-policy nazzjonali biex ikun hemm linja gwida b'mod regolarizzat, imbagħad tielet fattur huma t-tariffi. It-tariffi fejn qed niffukaw fuq l-ambitu residenzjali u dak li mhuwiex residenzjali. B'hekk qegħdin naraw li il-forums kollha nazzjonali ħajkunu qegħdin jinqdew biex sabiex naraw aktar it-triq lejn dekarbonizzazzjoni. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli tenniet kif fit-toroq tagħna hemm kważi 4,000 vettura hybrid jew elettriċi, iżda qalet li f'mument fejn is-suq għadu fil-bidu, il-Gvern qed jara li jkollu r-regolamentazzjoni kollha. Qalet kif ir-regolamenti jassiguraw trasparenza sħiħa fil-prezzijiet pubbliċi tal-iċċarġjar. B'hekk illum infetħet konsultazzjoni pubblika dwar iż-żewġ dokumenti mnedija li ser iddum miftuħa sal-aħħar ta' Settembru. Irridu nisimgħu mill-pubbliku, jiġifieri sew il-policy u anke regolamentazzjoni issa huma għal konsultazzjoni pubblika, irridu nisimgħu x'għandhom xi jgħidu n-nies ħalli dak il-pjan li għandna fejn nistgħu nirfinawh aħjar għax wara kollox irridu sistema li taħdem u sistema li n-nies ikunu komdu biha biex din it-tranzizzjoni isseħħ kemm jista' jkun malajr.